Għal ħafna raġunijiet il-Labor ma ħaqqux li jerġa' jigverna, imma l-poplu tkellem. Ekstqar l-editorjal ta' Times of Malta it-tnejn filgħodu l-ewwel editorjal mindu tħabbar ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali. Bil-kumentarju ta' dan il-ġurnal jinsisti li issa l-Partit Nazzjonalista irid jiżgura li jibda jopera b'mod li jżomm lill-Gvern kontabbli u li jaħdem bl-ogħla standards u kompetenza. L-editorjal ta' Times jelenka dawk li se jkunu l-ewwel sfidi li se jkun qed jiffaċċja il-Gvern ta' Robert Abela, il-ħtieġa li joħroġ il-pajjiżna mill-grey list illum qabel għada, l-iżviluppi ekonomiċi inkwetanti kemm f'pajjiżna kif ukoll bl-impatt mill-konflitt mill-vant tal-Ewropa u l-fatt li Abela se jkun qed iħabbat wiċċu wkoll ma' pressjoni kbira mill-Unjoni Ewropea biex iwaqqaf għal kollox il-beħ tal-passaporti, skema li kienet qed trendi il-miljuni fil-kaxxa ta' Malta. L-editorjal jgħid li biex Abela jgħaddi l-messaġġ korrett irid ikun les li jsib konsensus mal-Partit Nazzjonalista dwar karigi sensittivi bħall-President, l-Ombudsman u l-Kummissarju għall-Standards. Issa ikompli l-editur Abela hu mobbi bir-responsabbiltà li jtejjeb verament il-kwalità tal-ħajja tan-nies u li jġib bidla fil-mentalità fejn jidħol l-ambjent. Jgħid ukoll li issa żgur li wasal iż-żmien li Robert Abela ma jibqax ikun difensiv u jinżamm il-latitudni ta' superjorità li sar magħruf għaliha. L-editur jagħlaq billi jgħid li mexxejja li jirrikonoxxu fejn ikunu żbaljaw u jkunu lesti li jinfetħu għall-idejat u għall-ġid tal-pajjiż u mhux tal-partit. L-umiltà hija ingredjent essenzjali għat-tmexxija u ċirkostanzi issa jitolbu li Abela jaġixxi bħala mexxej tal-pajjiż u mhux bħala mexxej tal-partit. Sa dan it-tant li DPT se jkun qed jikkontesta r-riżultati elettorali fuq żewġ mekkaniżmi kostituzzjonali, dawk tal-proporzjonalità u l-kwota tal-ġeneru. L-ADPD kiseb 1.7% jew madwar 4,500 vot u tħabbar li se jkunu qed jikkontestaw ir-riżultati elettorali biex jaraw li l-proporzjonalità taħdem ukoll fil-konfront tagħhom.